Il-Kunsill Nazzjonali tal-Anzjani jingħaqad fil-lista ta' qdiet li qed jappellaw lill-Gvern biex iraħħas il-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Fil-ġimgħat li għaddew ta' korpi kostitwiti, għaqdiet u anke l-oppożizzjoni qalu li l-kontijiet għandhom jitnaqsu bin-nofs għalmenu għal-perjodu li f'pajjiżna hawn il-pandemija tal-coronavirus. Madankollu il-Gvern qed jibqa' jaħrab milli jagħmel dan. Fis-qarrija l-Kunsill Nazzjonali tal-Anzjani sostna li l-Gvern għandu jirrikonoxxi l-ispejjeż ġodda li qed ikollhom isofru ħafna anzjani. Dan fil-waqt li qal li hu importanti wkoll li qed tingħata l-għajnuna finanzjarja li tant hi meħtieġa għal diversi setturi oħrajn tas-soċjetà. Fid-dawl ta' dan kollu, l-anzjani qed jitolbu lill gvern biex jikkunsidra minnu fih tnaqqis fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma għax dan il-pass iservi biex itaffi xi ftit mid-tbatija u l-ansjetà tal-anzjani Maltin u Għawċin. Il-Kunsill kompla li jaqbel ukoll mal-fatt li l-anzjani bħala persuni indikati fost il-vulnerabbli kellhom isegwu għat ta' istruzzjonijiet maħruġa mill-awtoritajiet tas-saħħa. Madankollu jibqa' konxju li dawn isarfu fid-tbatijiet u ansjetà għalihom fost l-oħrajn minħabba li għadhom mifrudin minn uliedhom u minn nepotijiet. Minnaħa l-oħra l-Kunsill sellem lil dawk li joffrew kwalunkwe appoġġ u għajnuna lill-anzjani kemm membri tal-pubbliku u għaqdiet volontarji iżda fuq kollox lill-istaff mediku fi kwalunkwe parti mis-settur tas-saħħa.